Is-sibt filgħaxija fuq il-fosos tal-Florjana l-Prim Ministru ta' Malta Għawdex Joseph Muscat indirizza mass meeting tar-rebħa li kiseb il-moviment fih dan il-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali ta' nhar is-sibt li għadda. Eluf attendew fuq il-fosos tal-Florjana biex jisimgħu il-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li huwa kburi li l-poplu għażel li jkun protagonista u fl-elezzjoni ġenerali ivvota għal moviment li nbena madwar il-Partit Laburista biex imexxi l-pajjiż għal 5 snin illi ġejjin. Kemm jien kburi bikom! Kemm jien kburi bikom! Kemm jien kburi bikom! Illi bħallum ġimgħa għażiltu li ma tkunux spettaturi iżda kontu protagonisti. U rejna li dan il-poplu lest li jieħu d-deċiżjonijiet, lest li jimxi għal bidla fid-direzzjoni, iżda lest illi jingħaqad, lest illi juri il-maturità tiegħu u għalhekk kburi bikom għax ħadtu d-deċiżjoni għaliex kontu protagonisti. Iżda kburi bikom ukoll għaliex wara li l-poplu li l-kol kemm aħna ħadna d-deċiżjoni maturità, irrispettajna lil kulħadd, irrispettajna l-fema ta' kulħadd. Joseph Muscat qal li r-riżultat fl-elezzjoni ġenerali huwa konferma li l-poplu irid bidla fid-direzzjoni tal-pajjiż. Bid-deċiżjoni ta' protagonisti illi ħadtu il-ġimgħa li għaddiet bl-iktar mod inekwivoku, b'mod storiku, b'mod illi ma jħalli dubju f'moħħat illi dan il-poplu irid bidla fid-direzzjoni inħoss iba ħbib tiegħi il-pis tar-responsabilità iżda ngħidilkom kuntent ħafna b'din ir-responsabilità u ħanwettaq dmiri b'din ir-responsabilità. Joseph Muscat irringrazzja lil dawk li għall-ewwel darba urew fiduċja fil-moviment fih dan il-Partit Laburista. U għalhekk nirringrazzja lil dawk l-eluf ta' persuni li votaw għall-ewwel darba lil dan il-moviment. Nirringrazzjakom minn qalbi. Nirringrazzjakom minn qalbi. L-ewwel sigħat u l-ewwel jiem ta' dan il-gvern urewkom li mhux ħajiddispjaċikom illi tajtuna l-fiduċja. Bdejna kapitlu ġdid fl-istorja glorjuża ta' dan il-poplu. Gvern ġdid għal il-Prim Ministru Joseph Muscat għaliex ħadem bil-għaqal qabel l-elezzjoni se jkun qed iwettaq bil-għaqal dak li wiegħed. Mhux ħaniġġijaw illum u noqgħod nilmenta magħkom u nipprova ngħidilkom illi dak illi għedna ma jistax jsir għaliex aħna ħdimna bil-għaqal f'dil-kampanja elettorali, ħdimna fil-għaqal fil-5 snin li għaddew u ħawwettqu bil-għaqal fil-5 snin li ġejjin, ħawwettqu bil-għaqal ħbib tiegħi. Dan għal Joseph Muscat ħajsir ukoll għaliex gvern ġdid għandu tim maqut li lest li jservi lil kull wieħed u waħda mill-poplu. Joseph Muscat filwaqt li ringrazzja lill-kandidati kollha li kontestaw fisem il-Partit Laburista qal li dawk il-kandidati li ma ġewx eletti posthom ħajkun b'mod integrali f'dan il-gvern ġdid li għandu bżonn ir-riżorsi ta' kulħadd. Il-Prim Ministru qal li huwa sodisfatt jara li l-membri parlamentari ta' gvern ġdid il-koll kommessi li jaħdmu biex iservu lin-nies. Dan il-gvern ħajibqa' gvern saqajh mal-art daqs li kieku rebaħ vot wieħed biss. Vot wieħed biss.
ħajibqa jisma lin-nies, ħajibqa jiġri wara n-nies u nitlobkom fejn tħossu illi xi waħda jew wieħed minna tkun qed tikbirlu rasu, kellmu lili personalment, tgħidu lili personalment għax jien il-garanti ta' dan il-gvern. Jien il-garanti ta' dan il-gvern illi nara li dan il-gvern jibqa' dejjem saqajh mal-art man-nies, għan-nies, jaħseb fin-nies, jiġġieled għan-nies, jgħix għan-nies, jieħu n-nifs għan-nies għax in-nies tawna dan il-mandat u aħna lin-nies ħantuhom kollox. L-enerġija kollha tagħna, ħajjitna kollha, kull nifs minn filgħodu sa flaxija. Malta tiegħi, Malta tiegħek. Inħoss li Joseph Muscat qed jitkellem f'ismu. Jiena nemmen f'Joseph għax Joseph jemmen fija. Malta tiegħi, Malta tiegħek. Tagħna l-kol.